għażel li tkun il-bidla, it-tema li biha żewġ skejjel rebħu l-kompetizzjoni tal-arti annwali organizzata minn Caritas Malta li għat-tieni sena nfila laqgħet it-tpinġijiet tal-istudenti tal-iskejjel kollha ta' Malta Għawdex. Bl-arti tagħhom, it-tfal esprimew kif jixtiequ jaraw lil Malta tinbidel u jidentifikaw kif huma wkoll jistgħu jkunu parti minn din il-bidla. Ir-rebbieħa fil-kategorija tas-6 sena hija l-iskola St. Joseph Mater Boni Consili f'Raħal Ġdid u l-kategorija ta' 8 sena intrebħet minn St. Jean Antid College fil-Gudja. Fit-tpinġijiet tagħhom, it-tfal urew ix-xewqa li pajjiżhom ikun nadif u ma jitlifx il-pajsaġġ naturali, il-wirt storiku u d-drawwiet tradizzjonali Maltin. Dawn ovvjament ħajkunu wkoll għal-wiri għall-pubbliku Malti, propju huwa privileġġ li qegħdin ġewwa l-Parlament ta' Malta, ġifieri huwa miftuħ għall-pubbliku li jarahom biex jisma' anke l-vuċi propju ta' tfal ta' xi jixtiequ li jaraw differenti f'pajjiżna. Id-deputat tal-Gvern Katja De Giovanni qalet li l-inizjattiva hija intelligenti għaliex tħeġġeġ li tfal jiżviluppaw l-opinjonijiet tagħhom u mod kif jesprimu l-istess opinjonijiet. Il-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-Wirt Nazzjonali u l-Kultura Ġuli Zara qalet li l-arti hija biss forma waħda ta' kultura u li huwa importanti li ninkoraġġixxu lit-tfal biex ikomplu jistudjaw l-arti u jimirħu fil-kreattività. L-Speaker Anġlu Farrugia li jinawgura l-wirja faħħar l-tfal tas-sem tagħhom fil-Caritas Fest għax għarfu tajjeb għal pajjiżhom li tant iħobbu. Jidher li the common thought about this issue xiridu f'Malta hija l-ambjent. L-ambjent huwa predominantly l-iktar suġġett li jinkwita żgħażagħ tagħna, tfal tagħna. L-Speaker Farrugia temm jgħid kemm huwa importanti li nisimgħu leħen it-tfal filwaqt li appella għal iktar inizjattivi bħal dawn.